Suni rikkezzi madwar din hija l-ħajja magħrufa b'għin ta' dawn l-artisti talenti fid-dem hawn sabet il-glorja u l-imħabba u pjaċir id-diva tgħix ħajja fi ġrajja bl-antin imliet it-teatri b'udjenzi mill-kbar ewlieni fl-Ewropa teatru Mirjal l-udjenza kwieta tisma' bl-ħoss imsaħħra biġmiela tieħu ferm gost hemm ewlenija id-diva tal-opra Lajta u l-Carmen qawwija kull nota ir-ruħ tat-teatru id-dura ta' timraħ tistenna l-applawsi in-nies bija tifraħ il-waqt qed tistenna id-diva tal-opra Violetta Traviata leġġera kantata ir-ruħ tat-teatru bħal tfajla qed tifraħ x'taf għal darba oħra l-irjali ser jiftaħ. Wara 6 snin miftuħin ħaraq bin-nar, snin wara bil-bombi intradam sar trapp, id-diva tal-opri intilfet fil-baħ, aħbara ħadd sema ma reġa' raħat, jgħidu rawha tiċċerra madwar, imnikta tistenna jinbena l-irjal, hemm ewlenija id-diva tal-opra Lajta u l-Carmen qawwija kull nota ir-ruħ tat-teatru id-dura ta' timraħ tistenna l-applawsi in-nies bija tifraħ il-waqt qed tistenna id-diva tal-opra Violetta Traviata leġġera kantata ir-ruħ tat-teatru bħal tfajla qed tifraħ għax taf għal darba oħra l-irjali se jiftaħ. Il-waqt qed tistenna id-diva tal-opra Violetta Traviata leġġera kantata ir-ruħ tat-teatru bħal tfajla qed tifraħ għax taf għal darba oħra l-irjali se jiftaħ. Grazie ħafna, signori. Grazie.